by those roads. May you well grow in our hearts. You are the greatest place to serve. Scotland Yard mistennija terġa' tiftaħ l-investigazzjoni dwar wassal verament għal-mewt tal-Prinċipessa Diana kien bħallhom 16-il sena ilu. Il-dinja inħasdet bl-aħbar li Lady Diana tilfet ħajjita f'inċident ikraħ ta' traffiku fiċ-ċentru ta' Pariġi waqt li kienet fil-kumpanija tas-sieħeb tagħha Dodi Al Fayed. L-aħħar informazzjoni dwar il-mewt tagħha tgħid li l-eks mara tal-Prinċep Carlo u omme William u Harry setgħet inqatlet b'tiri sparati liha ftit sekondi qabel mal-Mercedes illi kienet fiha daħlet f'ħajt fid-daħla ta' mina ewlenija f'Pariġi. L-aħħar informazzjoni tikkontradixxi investigazzjonijiet illi saru fil-passat minn Scotland Yard u l-Pulizija Franċiża li t-tnejn ikkonkludew li Lady Diana mietet kawża ta' ġrieħi kkawżati minn inċident ta' traffiku. Inkjesta uffiċjali kienet ħarġet bl-istess konklużjonijiet u kienet waslet biex id-dinja kollha temmen it-teorija li x-xufier tal-Mercedes illi kienet fiha Diana kien xurban u beda jsuq bl-amment biex jevita l-paparazzi illi kienu qed isegwu l-karozza. Lady Diana mietet fl-età ta' 36 sena. L-aħbar tal-mewt tagħha ħasdet lid-dinja kollha. Xhieda ta' dan kien il-funerale li għalih kienu preżenti 20,000 ta' nies mifruxa mat-toroq ta' Londra. Lady Diana żewġet lill-Prinċep Carlo f'Lulju ta' sena 1981 f'ċerimonja segwita minn biljun telespettatur f'madwar 75 pajjiż differenti huma ddivorzjaw propju sena eżatt qabel il-mewt tagħha. L-aħħar informazzjoni dwar il-possibilità li Lady Diana setgħet inqatlet tiri fid-direzzjoni tagħha jerġgħu jiftħu beraħ dan il-każ li 16-il sena wara għadu mdawwar b'misteri kbar. Your legend never will.